L-Awtorità tax-Xandir sabet l-Istazzjon Nazzjonali ħati ta' nuqqas ta' imparzjalità wara li l-Partit Nazzjonalista rressa ilment dwar il-programm Xarabank li xxandar il-ġimgħa 20 ta' Marzu. Waqt dan il-programm fuq TVM kienu mistiedna l-Ministru Silvio Xkembri u l-Ministru Owen Bonnici li ddefendew lilhom infushom u l-Gvern li jiffurmaw parti minnu bil-kritika li qed issir fil-konfront tagħhom. F'partijiet mill-programm intervjenew diversi persuni oħra, iżda fl-ebda parti tal-programm ma ngħata spazju lil xi rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista. L-Awtorità tax-Xandir iddeċidiet li n-natura tal-programm kien jitlob li rappreżentanti tal-Oppożizzjoni jkunu preżenti u jingħataw spazju fl-istess programm. Quddiem l-Awtorità tax-Xandir, il-Partit Nazzjonalista kien rappreżentant mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u mill-Avukat Kerol Aquilina. Il-Partit Nazzjonalista fis-stqarrija qal li x-xandir pubbliku m'għandux jibqa' jintuża bħala għodda partiġjana f'idejn il-Gvern ta' Roberta Bela. L-istqarrija kienet maħruġa mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Dimek, il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Midja Therese Komodini Kakija u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għat-tisħiħ tad-Demokrazija Kerol Aquilina.